Il-Fondazzjoni Marigold u l-Mara tal-President ta' Malta Mirjam Vella nidew il-kampanja bit-tema Don't Stand Still, kampanja li se tiffoka fuq il-kanċer komuni tan-nisa u tal-irġiel, il-kanċer tas-sider, tal-ovarji, ċervikali, testikolari u tal-prostata. Il-messaġġ ewlieni f'din il-kampanja se jkun illi jħeġġeġ il-nies jiċċekkjaw lilhom infushom u jiġu ttestjati. Miżuri oħra ta' prevenzjoni bħat il-qima kontra l-virus tal-HPV qed jitpoġġew ukoll fuq quddiem. B'mod parallel ma' l-isforzi ta' edukazzjoni u prevenzjoni, il-kampanja se tkun qed tqajjem ukoll kuxjenza dwar l-impatt tal-kanċer fuq is-saħħa mentali, fuq il-pazjenti u dawk li jieħdu ħsiebhom. Lan huwa li jħeġġeġ lin-nies jiksru skiet u jfittxu l-għajnuna. Il-pubbliku huwa mħeġġeġ biex joqgħod attent għal messaġġi, reklami bir-radju, billboards, reklami fuq it-television, media soċjali u post online biex jitalmu aktar dwar kif ikunu kuraġġużi, jagħmlu l-pass li jmiss u jiċċekkjaw ġisimhom regolarment. Matul is-snin il-kampanja Pink October Movember ġiet ikkomunikata bl-użu ta' viżwali maħsuba biex jispikkaw u jiġbdu l-attenzjoni. U bħal snin preċedenti donazzjonijiet miġbura se jmorru f'fondi nazzjonali sabiex jitqasmu fost NGOs għal kura tas-sider u l-kanċer għar-riċerka u l-edukazzjoni.